Wara li provat ixxerred biża' dwar is-sigurtà f'pajjiżna lejliet żewġ summits dinjin, l-Oppożizzjoni issa qed tappella favur l-għaqda fejn tidħol is-sigurtà nazzjonali. Din l-imġiba kienet imsejħa irresponsabbli u innotata fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Kien innotat kif il-kap tal-Oppożizzjoni, Simon Busuttil, ma tilifx opportunità waħda biex jipprova jitfa' dubju fuq isem il-Prim Ministru u jgħid li jekk xi ħaġa kellha tmur ħażin kien ikun it-tort tiegħu. Mezzi tax-xandir u ġurnalisti għall-Oppożizzjoni saħansitra ddeskrivew lil Malta bħala bażi ta' ġihadisti u pajjiż bi preżenza qawwija tal-ISIS. L-istqarrija tal-Gvern tkompli tinnota li l-Prim Ministru Joseph Muscat refa' ir-responsabilità dovuta minnu, ħa d-deċiżjonijiet kollha neċessarji u ħares is-sigurtà kemm tal-Maltin kif ukoll tal-mistednin ta' pajjiżna. Dan inkluda sospensjoni tar regoli tax Schengen b'mod kontinwu, ħaġa li l-kap tal-Oppożizzjoni oġġezzjona għaliha. L-Oppożizzjoni kompliet bil-kampanja ta' biża' anke matul l-EU Africa Summit u iċ-ċogim permezz tal-mezzi tax-xandir tagħha. Issa li l-avvenimenti ewlenin għaddew u li l-forzi tas-sigurtà wettqu xogħol impekkabbli, l-Oppożizzjoni stempħet fis-sejħa tagħha favur l-għaqda. L-għaqda dwar is-sigurtà mhix xi ħaġa à la carte, imma hemm bżonna f'kull ħin u f'kull mument, komplet l-istqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru.